Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch qal li biħsibu jieħu passi legali fuq ir-riżultat tal-aħħar elezzjoni ġenerali li tilef b'distak ta' xejn inqas minn 22,000 vot. Il-kap tal-Oppożizzjoni kien diġà qal dan eżatt wara l-elezzjoni ta' Mejju li għadda. Issa mistoqsim il-ġdid kważi xarejn wara li l-poplu ta' mandat b'saħħtu u storiku ir-raba' wieħed konsekuttiv lill Partit Laburista, Alex Borch saq li għadu qed jikkonsidra tali proċeduri legali. Saħansitra qal li għandu tim apposta għal dan il-għan imma mhux se jikxef il-karti għal issa. Xarejn ilu għet li se tkun qed tipproċedi b'diversi proċeduri legali dwar biex tikkontesta il-riżultat tal-elezzjoni ġenerali li għaddiet. Dawn il-proċeduri bdejthom. Legal avenues hemm diversi, sarra ħrasek mhux ħanek il-karti bħalissa, però hemm għandi tim apposta fuq hekk. Borch li immedjatament wara li sar kap kien qal li lest jirbaħ lil Partit Laburista hands down anke fi żmien xahar semma l-ewwel darba li lest li jieħu dawn il-proċeduri legali u jisfida r-riżultat tal-elezzjoni ġenerali fil-21 ta' Ġunju. Sorsi li tkellmu ma' dan l-istazzjon jgħidu li Borch kien imbuttat jgħid hekk mill-estremisti fih dan il-Partit Nazzjonalista, inkluż Beppe Fenekadami u Jason Azzopardi. Dan tal-aħħar ukoll juża l-influenza tal-avukat Edward De Bono li jibqa' jkollu preżenza qawwija fil-midja nazzjonalista. Il-gvern baqa' dej isu xejn mhu xejn xorta waħda sa lejliet l-elezzjoni letteralment. U aħna ovvjament anke fuq din qed naraw anke avenues legali ta' kif ovvjament inti tirrispetta li suppost il-gvern ikun caretaker u mhux fully fledged bl-executive powers illi isu m'għandniex kampanja elettorali. Skont il-kap tal-Oppożizzjoni il-Partit Laburista abbuża mill-poter iżda One News kien żvela ittri li ntbagħtu mill-Partit Nazzjonalista lejliet l-elezzjoni ġenerali fejn wieħed li jekk ikun fil-gvern se jagħti ftehimiet kollettivi ġodda lil ħaddiema li kienu ffirmati mis-Segretarju Ġenerali Charles Bonello.